Fil-konkatedral ta' San Juan saret sejba notevoli hekk kif fil-kripta instab it-tebut tal-Grammastru Francisco Jiménez de Tejada. Dan it-tebut instab waqt li kienu għaddejjin it-tħejjiet sabiex tkun tista' ssir id-difna tal-Grammastru fra Matthew Festing il-ġimgħa li għaddiet. Dan hekk kif waqt li kien qed jitħaffer l-ispazju tal-qabar tal-Grammastru Festing fil-ġemp tal-qabar instab tebut taċ-ċomp li xi darba kien miksib l-injam. Dwar dan Wanju tkellem mal-kuratur tal-Konkatedral ta' San Juan, Cynthia De Giorgio, li qalet li minn dejjem kien maħsub li Jiménez kien midfun hemmhekk iżda qatt ma kien hemm provi. Dan hekk kif ma kien hemm ebda lapida jew monument palma għandu kull Grammastru tal-Ordni ta' San Juan. Hawnhekk ir-riċerka kienet tinkludi tfittxija fil-ktieb tal-mejtin tal-Ordni fejn hemm madwar 800 kavallir. U hemm miktub jiġifieri handwritten eżatt ta' dik in-nar fid-9 ta' Novembru l-1775 li l-Grammastru Francesco Jiménez mit u jgħidlek biex mit illi kellu infezzjoni fil-pulmun u kienet midra xi pandemija tal-influenza. Meta staqsejna lill-kuratur ir-raġuni għaliex Jiménez tħalla mingħaj lapida hija semmiet bosta raġunijiet. Fi żmien Jiménez kien hemm l-irvellijiet tal-qassisin immexxija minn Don Gaetan Mannarino u t-mexxija qasira tiegħu f'Malta għamlet lill-ordni inqas popolari u kien propju f'dan iż-żmien li qabad innisla sakemm tkeċċa minn Malta mill-Franċiżi. Issa Jiménez għal xi raġuni difnu hawnhekk u qatt ma mlulu lapida jew monument. Ir-raġunijiet jistgħu jkunu ħafna. L-ewwel nett kien Grammastru għal sentej biss. It-tieni nett u sar Grammastru wara Pinto u mid-dehra sab il-kaxxi tat-teżor vojta. Kellu jieħu xi deċiżjonijiet ukoll illi anke spiċċaw bir-rewwixti u anke bagħat in-nies il-ħabs u l-forka. Ġur ma tantx kien popolari. Cynthia De Giorgio semmit magħna wkoll kif fil-Kappella ta' Aragona il-lingwa li Jiménez kien jagħmel parti minnha ma kienx hemm iżjed post biex isir monument. B'hekk f'din is-sejba fil-kripta u wara t-tfin tal-Grammastru fra Matthew Festing issa hemm 13 il-Grammastru taħt il-Konkatedral.